Il-Partit Nazzjonalista jista' jkun l-għażla tal-poplu jekk ikun partit serju b'nies integri u onesti li lesti jservu biex jagħtu lill-pajjiż dak li jixraqlu. Kien dan il-messaġġ tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said fir-replika tiegħu waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Politika Onesta. Chris Said ifakkar f'numru ta' episodji li seħħew matul din l-aħħar ġimgħa li jindikaw li l-Gvern Laburista ma jħaddanx il-valuri tal-onesta u l-integrità. Huwa rrefera għal każ ta' pazjent li kien qed jinġar minn Għawdex għal Malta u li ma setax jitniżżel minħabba karozza li kienet qed timblokka dħul għal helipad tal-Isptar Salluqa. Wara inkjesta li għaddejja 3 xhur u li ma smajna xejn iktar dwarha, The Malta Independent tirrapporta li d-dettalji ta' din il-karozza sparixxew. Dak in-numru ta' dik il-karozza sparixxa. M'għadux fis-sistema tat Transport Malta, m'għadux fis-sistema tal-Pulizija. U dik il-karozza llum għandha numru ġdid. Min għamel dan il-cover-up? Min kien kompliċi f'dan il-cover-up? Min ħareġ il-numru ġdid? Min skrepja n-numru ta' dik il-karozza? Cover-up wieħed wara l-ieħor. Chris Said fakkar li wara li smajna ħafna ftaħir mill-Gvern dwar il-budget, issa ħareġ lill-Kummissjoni Ewropea qed tgħid lill-Gvern li l-budget huwa off track. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kwota wkoll minn diskors li għamel il-Ministru Evarist Bartolo waqt attività tal-Partit Laburista fl-istess ħin li kien qed jittella il-Kunsill Ġenerali li fija qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat ma jistax jispiċċa bħala l-goalkeeper biex jilqa' l-autogols li jagħmlu tal-Labor stess. B'referenza x-xogħol f'Għawdex, Chris Said fakkar l-uniku inizjattiva tal-Gvern Laburista kienet l-inizjattiva ta' Ħaddar u Sebbaħ li fiha l-Gvern impjega 166 persuna qabel elezzjoni tal-Parlament Ewropew biex imbagħad qalfathom kollha l-barra wara 5 xhur. Chris Said saħaq illi fid-dawl tal-avvenimenti kollha li qed iseħħu f'pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun it-tarka taċ-ċittadini u l-vuċi tal-poplu. Aħna qed insegwu dak kollu li qed jiġri, inkluż dak li qed jiġri f'dipartimenti u awtoritajiet tal-Gvern. U mhux se noqogħdu lura biex inkunu t-tarka minn qed jiġi vittimizzat. U sodi u se nkunu sodi u blaħnina ma' min qed iġib ruħu ta' bully. Il-bulijiet fid-dipartimenti u fl-awtoritajiet tal-Gvern ngħidulhom li biex tgħaddu minn fuq in-nies l-ewwel tridu tgħaddu minn fuq il-Partit Nazzjonalista. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem biex bilaqal saqajh mal-art, b'umiltà u b'determinazzjoni jkompli jagħmel minn dan il-partit tan-nies.